Fl-istess żmien li l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika kkonferma li għal 4 xhur wara xulxin ġiet reġistrata Zita fil-qatt, il-Partit Nazzjonalista nieda l-ewwel billboard tiegħu għall-elezzjoni ġenerali li ġejja bit-tema Labour Won't Work. F'dan il-billboard il-Partit Nazzjonalista minflok iddefenda l-impjiegi li ħoloq il-Gvern kompla għaddej bil-kampanja ta' biżgħat dwar il-Partit Laburista. Minkejja li kienet attività partiġjana fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista, it-tnedija saret fil-preżenza ta' żewġ ministri. Illum miegħi il-Ministru Tonio Fenech u l-Ministru Chris Said li se jkunu qegħdin jispjegaw primarjament id-differenza bejn il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista. Mistoqsi jekk it-tnedija tal-billboard tindikax li bdiet il-kampanja elettorali, Tonio Fenech wieġeb b'dan il-mod. Kampanja elettorali tissejjaħ meta tissejjaħ mill-Prim Ministru, mhux billboard mill-parti. Il-konferenza tal-aħbarijiet fid-Dar Ċentrali kienet kollha iffukata fuq ġrajiet li seħħew fil-passat. Emili ġurnalist naħseb qatt ma niftakar li ġej tal-press conference għall-launch ta' billboard, imma insomma. Diħa tkun l-istrateġija tal-Partit Nazzjonalista ġifieri li għodu nagħmlu comparisons ma' x'ġara 14-15 il-sena ilu u mal-80s u mal-70s. In-nies ma taħsibx li jridu ħarsu quddiem. Minkejja d-domandi tal-ġurnalisti, il-Ministru Tonio Fenech baqa' jsemmi affarijiet li seħħew 30 sena ilu. Fil-waqt li Marta Sportelli ringrazzjat lil min tad-donazzjonijiet tiegħu għall-billboards wara l-Segretarju Ġenerali Paolo Borċoliver li ma kienx preżenti għat-tnedija kien fisser il-Partit Nazzjonalista bħala fqir. Reazzjoni kien hemm wara l-appell li għamel is-Segretarju Ġenerali Paolo Borċoliver għal donazzjonijiet meta spjega li il-Partit Laburista huwa sinjuru intom le biex tagħmlu daw il-billboards irċevejtu donazzjonijiet? Aħna l-ewwel nixtaqt nirringrazzja lil dawk kollha illi iva wieġbu għas-sejħa li jagħmel Paul Borċoliver.